In-nefqa kollha brabta mal-viżjoni 2050 kienet xierqa għaliex din irridu nbijawha anke barra minn Malta. Kien b'dan il-mod li l-Ministru Silvio Xkembri iddefenda n-nefqa eżorbitanti ta' xejn inqas minn 4.5 miljun euro għal kunċert li sar fil-Belt brabta mal-Viżjoni 2050 li ma tnedija ġabet magħha bosta inkwit intern fih dan il-Labor. Dan anke wara l-istorja li kien żvela Net News dwar kif Clyde Caruana ħada għat-tabla ħabel kontra Robert Abela dwar din in-nefqa. Meta kien qed jiġi intervistat mill-professur Andrew Azzopardi fuq il-programm Campus FM, Silvio Xkembri baqa' jisħaq li l-budget allokat għal dan il-kunċert kien wieħed xieraq ferm. Jiena perswas li kieku m'għamilniex hekk, il-kritika kienet tkun bil-maqlub. Ġa anke dan li tgħidulu show, daka huwa meħtieġ, jiena konvent li kieku b'xi mod għamilna xi ħaġa tal-qamel, il-kritika kienet tkun din l-aspirazzjoni li rridu għal pajjiżna l-qudiem. Iżda xorta waħda jibqa' il-fatt li dan il-proġett li sewa lill-poplu Malti u Awċi flejjes kbar naqas milli jinkorpora fih l-aktar pilastri kruċjali fosthom dak tal-governanza tajba. Filwaqt li naqas ukoll milli jindirizza il-problema tal-overpopulation u dak kollu li jġib magħha. Da fil-pajjiż nafu tagħmel dejjem ħassib kritika. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-viżjoni għall-futur ta' pajjiżna għandha tkun aktar ambizzjuża, dejjem iffukata fuq il-ħtiġijiet tal-poplu u bbażata fuq it-tiftix tal-kwalità aktar milli il-kwantità. Il-Viżjoni Malta 2050 għalhekk ma għandix biss tindika l-oġġettivi aħħarin iżda għandha toffri direzzjoni ċara għal futur aktar sostenibbli, inklużiv u li verament itejjeb il-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin.